Però la fuq il-mama tiegħek nistgħu nsiru nafu iktar. La darba kella din is-sitwazzjoni kif ġestita. Kienet ħadita bi kbir ommi u ġifieri fis-sens li mbagħad fimni fit-tabib ġifieri kienet marret għandu terġa' ġifieri ovvjament tissikkaħ u x'inhi u di għajli tini eżatt il-pakkett tagħha u ovvjament da jdur il-għamina u jdur il-għamina. Li Alla sma li Alla mur għamel tarbija oħra, Alla u tagħtix każ Alla da bħal speċi tfaħħalem u mur għamel tarbija oħra. Dik kienet ħafna sintonoma, anke aktar għal-Ġermanja u ħafna pajjiżi oħra. Komu jgħidulhom hekk. Iktar jinteressani il-mama tiegħek x'qaltlu? Jew kif ħadita? Fimni kienet irrabjat miegħu u ġifieri kienet qalt li ġifieri marret tissikkaħ u ġifieri ma fimni. Imma la darba tissikka tabib dak iż-żmien fimni. It's not a joke. Ġifieri da tabib. Ara għandek tabib u assis dak iż-żmien fis-60s ngħidu. Sawa. U l-isptar, il-management tal-isptar. Biċċa waħda daw ġifieri. Missa tmur tiġġieled ma' assis fis-60s, jom tiġġieled ma' tabib fil-1960s. Unimaginable ġifieri, imma ommi marret, affrontatu. Infatti imbagħad li ġara, ovvjament kellha l-ħija, ġifieri veru għamlet tarbija oħra ommi, samat minnu ġifieri. Meta ħija mbagħad jiena jindimita Uhu ma kellux dal problemi, ovvjament. Le ma kellux dal problemi, ma ħadet xejn ommi, jiena kont titnejx mazzijiet tiegħi li kienu ħdej ommi, però one fine day kienet ġurnata xitwija f'xi nofs il-lejl, kien tard ħafna bil-lejl. Anka ngħidha tarifsi għax still kbira ġifieri li nsemmija emotional ħafna. Qabdet il-ħija żgħir, geżritu ġifieri, qabdet il-ħija ieħor kellu xi 8 snin, ġibditu d-taraċ u marret kienet il-knisja, marret il-knisja bihom bil-lejl, bil-night dress. Sforzi d-depression li qabada ġifieri, ovvjament di marret il-knisja, ovvjament biex turi ġifieri sma' jiena ma għamilt xejn ħażin, għandi tfal healthy ġifieri, il-mental health problem, so li tafawt fuq għad il-problema tal-Thalidomide. Ħadd ma jtik resposta ta' xejn, kulħadd tħallik fid-dlam, għax hekk jaqbel. Tħallik fid-dlam, inti ma tistax tkun armat u tiġi tiċċalenġjani, imma tkun taf. Ħadd qajjem xi ħaġa żgur. Ommi ġifieri mbagħad wara l-għada ġew il-pulizija tziti tgħidli għax jiena ovvjament kont sena u xi ħaġa ma niftakarx ġifieri ma rajtix jiena ma tziti tgħidli illi ġew pulizija, ġifieri ovvjament daw il-qassisin tant kemm kienu xokkjati. Raw il-lommi bin-night dress ġifieri u fil-knisja fil-knisja tippreżenta lil-ħija bħal speċi isma' jiena x'għamilt lek. Ittifhem tant kemm kienet depressiva u ġifieri għaddejja minn problemi mentali kbar. U l-qassisin irrapportaw ġifieri l-każ u l-għada ċirkondaw id-dar tagħna jisna xi kriminali, kien hemm xi 6 pulizija dawru l-kantuniera tagħna biex jiġbru l-ommi u jtellawha Mount Carmel Hospital ġifieri. Tellawha dik kienet risposta ġifieri li ħadet ommi. Spiċċat residenti hemmhekk? Tispiċċat għamlet xi 6 xhur hemmhekk ġifieri. Kienu jagħmluhom dak iż-żmien l-shocks f'moħħhom ġifieri. Ommi ma reġgħet lura ġifieri minn dak iż-żmien ġifieri isa ħajjita wafqet x'inħarġet minn hemm mill-isptar ġifieri. Isek bħal meta tajtu l-omma kien ukoll essenzjalment. Teknikament klifta u l-ommi ġifieri ma baqgħetx għajmin. X'impatt ħallit fuq hekk? Impatt u x'imbagħad tibda tara l-affarijiet u ma xejn. Dak irrabjat jew? Qed jafis li tfuq niftakarx. It's emotional. Ibsa fuq. Ibsa, dik il-biċċa ma nistax. Dispjaċini għan vera. It is.
sena.